L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-paċi u s-sigurtà fir-reġjun tagħna jeħtieġu prosperità mediterranja komuni u ġusta. M'hemmx dubju li Libja b'saħħitha u ta' suċċess hi parti indispensabbli minn Mediterran b'saħħtu u ta' suċċess. Dan intqal mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kummerċ Ian Burch waqt il-Forum Libjan Malti għall-Kummerċ u l-Esportazzjoni. Dan il-forum u l-ewwel avveniment konġunt bejn iż-żewġ pajjiżi tat-tip tiegħu sa mill-2012. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministri Libjani tal-Ekonomija u l-Kummerċ. Il-Ministru Ian Burch esprima tama tiegħu li dan il-forum iħejji triq għal kollaborazzjoni mġedda mal-Libja f'setturi importanti. Jiena fakkart kif dan jista' jsir biss kemm il-darba il-Libja tkun immexxija mill-Libjani u jkun hemm l-istabilità politika. Din ħatejn biss mhux biss relazzjoni bejn Malta u l-Libja li aħna tant intuha valur u tant intuha importanza fir-relazzjonijiet tagħna iżda fuq kollox għall-istabilità u l-paċi fil-Mediterran. Sa dan it-tant il-Ministru Burch u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri kellhom laqgħa bilaterali mal-Ministri Libjani. Hawnhekk iddiskutew l-aħħar żviluppi ekonomiċi u politiċi fil-Libja u esploraw toroq għal konsolidazzjoni ta' relazzjonijiet kummerċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. Okkażjoni oħra fejn anke mal-Ministru responsabbli mill-Ekonomija u mit-Trade dak Libjan stajna niddiskutu ċertu sfidi li jridu jiġu melbuba ħalli anke n-negozju u investituri Maltin ikollhom iktar fiduċja biex kun jistgħu jinvestu ġewwa l-Libja u anke investiment Libjan jerġa' jibda jaċċelera ġewwa pajjiżna.